Millum l-ewwel ta' Ġunju fetaħ uffiċjalment l-istaġun turistiku b'Malta ser tkun qed terġa' tibda tilqa' lit-turisti wara li sal-bieraħ il-vjaġġi kienu limitati. Dawk li jiġu Malta jridu jippreżentaw iċ-ċertifikat tal-vaċċin jew test maħruġ fl-aħħar 48 siegħa li juri illi m'għandhomx il-COVID-19. Imma dwar 40 pajjiż li minnhom jistgħu jiġu turisti, ir-Renju Unit għadu mhuwiex f'din il-lista. Illum kienu skedati li jaslu f'pajjiżna diversi titjiriet, inkluż minn Istanbul, Varsavja, Ruma, Toulouse, Valencia u anke Turin. Intant matul il-ġimgħa li għaddiet l-awtoritajiet ħarġu madwar 920 multa marbuta ma' ksur ta' regoli tal-Covid. Minn dawn 150 persuna ġew multati għaliex kisru ir-regoli li għandhom x'jaqsmu mal-parties jew festini fi djar privati. Ankollu fil-waqt li fl-aħħar 24 siegħa il-Gżejjer Maltin reġistraw 8 każi ġodda biex bekk il-każi totali minn Marzu tal-2020 żiedu għal 30,543. Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll li bejn 2 u 3 fiqu 4 persuni oħra biex bekk it-total ta' mfejqa tjammonta għal 30,054. Fortunatament pajjiżna ilu 60 ma jirreġistra mewta għal daqstant il-każi attivi tjammontaw għal 70. Dan sal-jum ta' 2 it-total ta' persuni li tlaqmu biss ħieħ ammonta għal aktar minn 210,000.